L-Europarlamentari Joseph Kushkiri daħal fil-kariga f'Diċembru li għadda. Il-plenarja ta' frar kienet l-ewwel waħda liħ illi fija għamel l-intervent tiegħu. L-intervent għamlu fuq vot separat dwar klawzula f'rapport li qed jissuġġerixxi li l-Kunsill Ewropew jistabbilixxi taxxa fuq it-transazzjonijiet finanzjarji. Joseph Kushkiri qal li oppona din it-taxxa għaliex is-settur tas-servizzi finanzjarji f'pajjiżna jikkonstitwixxi mal 15% tal-prodott gross domestiku, settur għal Kushkiri li ħaddem ma' 6,000 impjieg. Għalhekk huwa qal li mhux fl-interess ta' pajjiżna u l-ħaddiema tiegħu li jiżdiedu t-taxxi f'dan il-qasam daqstant sensittiv għall-ekonomija Maltija. Min-naħa l-oħra qal li huwa kien favur il-kumplament tal-klawżuli tar-rapport li x'dan jindirizza l-ħolqien ta' impjieg sostenibbli kif ukoll il-parteċipazzjoni tal-ħaddiem fis-suq tax-xogħol.